صارتنا flimkien mulej, kelmtek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammarin tmulej, hemm jintejx fil-ruħ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Ħuti Jeżjes, illum niċċelebraw u nagħlqu l-ottava tal-Eid, it-tmien jum mill-qawmien ta' Kristu. Il-ħadd li fih aħna niċċelebraw kif insejħu l-lum ukoll il-ħadd tal-ħnina divina. Għax kif sejrin naraw Kristu xoxt muwa xejn għajr, turija ta' kemm hija kbira l-imħabba u l-ħnina ta' Alla lejna. Hekk kif nagħmlu kull nhar ta' Sibt din il-quddiesa u nofruha dejjem għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, kif ukoll skont l-intenzjonijiet tagħkom li intom tibagħtulna matul il-ġimgħa. Ejjew għalhekk il-koll kemm aħna nħossuna il-koll miġburin flimkien fit-tħejjija u stennija biex aħna wkoll din l-Ewkaristija tiftħilna għajnejna u tlaqqana ma' Kristu ħaj preżenti fostna. Ejjew għalhekk mela infaħru lil Alla u b'ferħ kbir intennulu u ngħidulu glorja l-Alla fil-għoli ta' smewijiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek iloli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla taħnina bla tarf. Matul dawn il-festi tal-Eid, int tħeġġeġ il-fidi tal-poplu għaddis tiegħek. Qawwih ukoll fil-grazzja li tajtu biex kulħadd jifhem bid-den kollu bliema ħasil tnaddaf, bliema spirtu tnissel mill-ġdid u bliema demm infeda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, id-dixxiepli kienu jżommu sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli u fl-għaqda ta' bejniethom fil-qsim tal-ħobs u t-talb. Waqa' imbagħad il-biża' fuq kulħadd għax ħafna kienu il-mirakli u s-sinjali li kienu jsiru permezz tal-Apostli. Dawk kollha li kienu jemmnu kienu ħaġa waħda u kienu jaqsmu kollox bejniethom, ibiju ġidhom u kull ma kellhom u jqasmu id-dħul bejn kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. U kuljum kienu jmorru fit-tempju flimkien, jaqsmu il-ħobs fi djarhom, jissieħbu fl-ikel u fi qlub ferħana u safja. U kienu jfaħru lill-Alla u lill-poplu kollu kien iġibhom. U min jum għal ieħor
il-mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li jkunu salvi. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Inwieġbu flimkien faħru l-mulej għal xu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Faħru il-mulej għal xu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjejdu li Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħatejdu dar Aaron għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjejdu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu. Flimkien faħru lill-mulej għaliex u tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. B'saħħithom kollha imbuttawni biex naqa', imma l-mulej tani l-għajnuna. Qawwa tiegħi u għana tiegħi il-mulej, u kien għalija s-salvazzjoni tiegħi. Ajjat ta' ferħ u rep fl-erejjex tat-tajbin, il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Faħru il-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Il-ġebla li warbu il-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih. Faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem hija t-tieba tiegħu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Ikun imbierek Alla u missier Siedina Ġesu Kristu li fil-ħnina kbira tiegħu reġa' wilidna għal tama bħajja bil-qawmien ta' Ġesu Kristu mill-imwiet u għal wirt li la jitħassar, la jittabba u lanqas jinxef. Dan il-wirt u merfuħ għalikom fis-sema għax intom tinsabu taħt il-ħarsien tal-qawwa ta' Alla fil-vidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu, imqar jekk issa ftit żmien ieħor jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna provi. Bħalma d-debb li jintemm jgħaddi mill-prova tan-nar, hekk tgħaddi mill-prova il-fidi tagħkom u tiswa aktar mid-debb biex ikun jistħoqilha tasal għat-tifħir, għall-glorja, għall-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Lilu għalkemm ma rajtuhx, intom tħobbuh u fih għad li issa mintom xtarawh, intom temnu. Fih intom tifirħu b'ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser waqt li tiksbu il-għana tal-fidi tagħkom li hu is-salvazzjoni tagħkom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Nkantaw flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Tu ma semmin ta' xrajtni, jgħid il-mulej, ħen jien dawk li ma rawx u emnu. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa meta d-dixxiepli kienu flimkien imbeżża mill-luqt bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Kif qalek urihom idejh u ġenbu. Id-dixxiepli ferħu meta raw il-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Isliem għalikom. Kif il-missier bat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif qalek, nefaħ fuqhom u qalilhom: Ħudu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom
ikunu maħfura u dawk li żommu għomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-12 jgħidulu it-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalu rajna l-mulej. Iżda hu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħx sebej fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, għad f'nofshom u qalilhom isliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas, ġib sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmin ta' xrajtni, ħenjejn dawk li ma rawx u emnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li m'humiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu u l-Messija l-Iben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Ikun imbirek Alla u missierna Ġesu Kristu li fil-ħniena kbira tiegħu reġa' wellidna għal tama ħajja permezz tal-qawmien ta' Kristu. Smajnija din it-tħabbira tal-Għid, it-tħabbira ta' San Pietru fit-tieni qari. U tassew għandna għaliex imbierku u nfaħru lil Alla għax permezz ta' Kristu urina il-kobor tal-ħniena tiegħu. U fejn twassal il-kobor, sa fejn twassal il-kobor tal-ħniena ta' Alla għalina? Twassalna biex aħna permezz tal-fidi tagħna inħossu fuqna l-imħabba ta' Alla. Il-qari kollu tal-lum eżies huwa proprju marbut ma' dan is-sens. Il-Knisja, il-ġema ta' dawk li jemmnu, li jingħaqdu flimkien, jinġabru flimkien biex jagħmlu esperjenza tal-imħabba ta' Alla meta jiċċelebraw l-Ewkaristija. Interessanti il-Vanġelu tal-lum ħansemmi biss xi punti li jistgħu jiftħulna tassew qalbna għal-mulej u jimlewna bil-ferħ. L-ewwel parti jirrakkontalna il-laqgħa ta' Kristu mad-dixxiepli. U jgħid mill-ewwel, l-ewwel jum tal-ġimgħa, ġifieri il-jum tal-qawmien, il-ħadd. L-Apostli kienu flimkien imma mbeżza bil-bibien magħluqa. Jien nistħajjel ukoll forsi hawn ħafna minna li qegħdin ngħixu din l-esperjenza. Magħluqin u imbeżza minn dak li qed jgħaddi bħalissa f'pajjiżna fid-dinja. Ġesu araw l-imħabba ta' Alla. Ma jridx li dawk li huma tiegħu jgħixu fil-biża'. U għalhekk jidħol f'nofshom u l-ewwel kelma jgħidilhom isliem
għalikom. Ġesu jiġi f'nofsna biex jatina il-paċi tiegħu. Kemm sabiħ. Kemm tieħu gost meta tiġi persuna u tagħtik rigal biex turik li tħobbok. Imma kemm huwa akbar rigal meta tiġik persuna u tagħmillek il-kuraġġ u timlilek qalbek bl-imħabba. Dan hu Ġesu. Imbagħad Ġesu jagħmel xi ħaġa oħra kbira lid-dixxiepli u jgħidilhom ħudu l-Ispirtu Santu. X'inhu l-Ispirtu Santu? Hija il-ħajja ta' Alla. Ġesu hawnhekk għandna Pentekoste jonfoħ fuq id-dixxiepli tiegħu il-ħajja tiegħu ta' bniedem glorjuż li rebaħ il-mewt u jitfa' fuq id-dixxiepli tiegħu dik il-ħajja ġdida. F'kelma waħda qed jgħidilhom millum il-qudiem, minn issa l-qudiem, intom tibdew tħossu il-preżenza tiegħi magħkom fil-qalb tagħkom. Intom millum il-qudiem m'hemmx għalfejn tmissuni u tarawni. Imma intom ħatibdew tħossu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu il-preżenza tiegħi f'nofskom. U din għaliex intom temnu fija ħadtu xejn ma jista' ineħħijilkom. Niġu għal Tumas. Tumas dak il-jum ma kienx magħhom. Araw x'inhi l-komunità. Tumas kien il-barra minn komunità ta' dawk li jagħmlu esperjenza ta' Kristu. U meta jiġi u jerġa' mill-ġdid jingħaqad magħhom, min jaf forsi kellu anke xi dubji fuq il-qawmien. Jgħidilhom u huma jgħidulu rajna l-mulej. U hawnhekk il-kelma għal San Ġwan, il-kelma rajna l-mulej mhijiex sempliċement rajna nieħ bajnejna. Imma d-dixxiepli qed jgħidulu aħna lil-mulej ħassejnieh f'qalbna. Il-preżenza tal-mulej issa llum qiegħda fina. Il-mulej qiegħed magħna. Għaliex hu tefa' fina l-Ispirtu tiegħu, ħodu l-Ispirtu Santu. Tumas dan kien għadu ma rċevieħx. U allura Tumas jibqa' jirraġuna bħal kull bniedem kif nirraġunaw ħafna drabi jiena u int. Nirraġunaw bl-intelligenza u mhux bil-fidi. Irrid nara bajnejja. Irrid immiż bidejja. 8 ijiem wara. Tumas kien magħhom u jagħmel esperjenza tal-imħabba ta' Kristu. Waqt li kien magħhom, x'inhi l-kelma ta' Ġesu lil Tumas? Ma jċanfrux, ma jgħidlux int m'emminx fija, ma jgħidlux inti jiddubitajt, imma jgħidlu l-ewwel u qabel kollox isliem għalikom. U nissa l-isliem fil-qalb ta' Tumas. Imbagħad jgħidlu lil Tumas ejja u miss poġġi idek, ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Ħatmissni. Imma jgħidlu millum il-qudiem issa hija il-fidi tiegħek li jent tista' tarani. U propju hemmhekk f'dan it-8 jum, il-jum tal-qawmien, għalhekk in-Nisrani jiċċelebra kull 8 ijiem l-Ewkaristija. Għalhekk aħna ninġabru flimkien bħala komunità. Għax meta ninġabru flimkien biex niċċelebraw l-Ewkaristija, aħna nħossu
tassew il-preżenza ta' Alla magħna. L-Ewkaristija terġa' ġeddidna fil-fidi, ċerda tqawwina fil-fidi. Interessanti. Fl-ewwel darba il-bibien l-apostli kienu imbeżżejn u l-bibien magħluqa. 8 ijiem wara li l-apostli kellhom diġà l-esperjenza ta' Kristu rxost għax irċivew l-Ispirtu tiegħu u rċivew il-fidi, tqawwit fihom inxtelet il-fjamma tal-fidi u bdew jħossu l-preżenza tiegħu. Meta Tumas magħhom, l-Evanġelista Ġwanni jgħidilna id-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa. U ma jgħidilniex li l-bibien kienu magħluqin għax kienu mbeżżejn. Imma reġgħu kienu ġewwa, xi fisser tkun ġewwa? Reġgħu kienu miġburin flimkien fil-fidi. Hawnhekk eżis, qegħdin naraw l-esperjenza li għaddejjin minnha aħna. Niftakar ftit tal-jimilu waħda persuna qalt li x-ironija tal-ħajja. Qalt li meta konna nistgħu nisimgħu il-Qudiesa kemm irridu fallajnija. Qalt li jimmissa f'dan il-żmien li aħna qegħdin magħluqin fid-djarna ma nistgħux noħorġu. Qalt li l-Qudiesa erġajna skoprejnija mill-ġdid u erġajna inġbarna flimkien bħala familja. Iva Ġesu, Iva, Ġesu lili u lilek, lill-familja tiegħek, għadu jista' jiġi f'nofskom. M'hemmx għalfejn immissuh bidejna. Imma rridu mmissuh bl-għajnejn tal-fidi tagħna. Ejjew inħossu il-preżenza tiegħu fina. Il-fidi li Alla tagħna twassalna kif qalilna San Pietru għas-salvazzjoni. Dejn l-Ewkaristija li niċċelebraw kull nhar ta' Ħadd. Mhuwiex sempliċi rejt. Aħna jeħtieġ li l-kol kemm aħna bħad-dixxiepli flimkien li magħhom hemm Tumas inkunu nies ta' ġewwa. Nies miġburin ma' Ġesu. Aħna fil-Malti għandna meta xi ħadd jiġi minnek u tippreżentah lil ħadd ieħor barrani, inti tgħidlu għax dan ta' ġewwa, dan aħna niġu minn xulxin. Kemm hi sabiħa. Ejjew aħna llum, intom fil-familji tagħkom illejla. Ejdu lil xulxin, iva, aħna ta' ġewwa. Aħna dawk li qegħdin maqudin ma' Kristu. Il-bibien magħluqa mhumiex il-bibien magħluqa minħabba l-biża'. Imma iva, aħna rridu nagħlqu il-bibien tagħna biex ninġabru fil-fidi tagħna u ma nħallux dak li jrid jaqta' ir-rapport tagħna ma' Kristu il-barrani ikissirna. Ejjew nitolbu l-mulej biex aħna wkoll bħal Tumas anke mid-djar tagħna il-lejla b'ferħ, b'sinċerità, b'imħabba kbira f'dan il-ħadd fejn il-mulej qiegħed jurina l-ħnina tiegħu kif wera ma' Tumas. Lil Tumas ma kkundannax kif lanqas ikkundanna l-apostli li anke fil-passjoni tiegħu ħallewh, imma lil Tumas idur fuqu u lill-apostli l-kol flimkien jgħidilhom isliem għalikom. Huwa sliem ta' Kristu li jinżel fil-qalb tagħna u dan jien nixtieq nawguralkom li jimla lil qalbna bil-paċi tiegħu u jagħmilna nies ta' ġewwa, apostli ta' Kristu li kontinwament iħossu fuqhom l-imħabba u l-ħniena ta' Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew aħna wkoll mulej hekk illum nistqarru fil-ġdid il-fidi tagħna bħal Tumas.
Ejja aħna wkoll il-mulej nidulu mulej tiegħi, Alla tiegħi. U għalhekk ngħidu flimkien, jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben l-waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal jisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bada taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum minn weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fahom mill-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u l-ħajja ta' żmien li ġej, nistenna l-qawmien mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna ta' ġewwa. U għaliex aħna ta' ġewwa, għaliex aħna rċivejna l-Ispirtu ta' Kristu, Alla huwa tassew missierna li jurina mħabtu u jilqa it-talbiet tagħna. Ejjew għalhekk fiduċja sħiħa inresqulu dawn it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek biex tkompli tkun dik il-ġema ta' dawk kollha li jemmnu fik. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina il-koll li ħafna drabi nagħlqu il-bibien ta' qalbna. Imma l-Ispirtu tiegħek jimbuttana biex niftħu dawn il-bibien għaliex inti ħaj u trid tidħol fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbuk hekk biex il-lejla tidħol fil-qalb ta' dawk kollha li huma imbeżza, qalbhom maqtuwa, imweġġa. Forsi jimbeżżaw wkoll minħabba n-nuqqasijiet tagħhom. Imma jint mulej intani fil-ħniena u għalhekk idħol fil-qalb ta' dawn ħutna u nissel fihom il-paċi ta' imħabtek. Nitolbu. L-ewwel komunità Nisranija kif rajna fl-Atti tal-Apostli kienet taqsam kollox bejnieta. Mhux biss il-fidi kienet tagħmilhom ta' ġewwa, imma anke kienu jaqsmu l-ħwejjeġ materjali li għandhom ma' xulxin u kienu għalhekk isiru waħwa. Hekk propju f'dawn iż-żminijiet qegħdin naraw kemm kbira l-ġenerożità tal-poplu tagħna. Ejjew inkomplu nitolbu għal xulxin imma mhux biss. Ejjew inkomplu naħdmu u ngħinu lil xulxin. Partikolarment dawk il-persuni li jinsabu weħidhom fid-dar, qegħdin kwarantina, qegħdin anzjani weħidhom. Ejjew aħna anke bil-mezzi soċjali, anke b'telefonata, ejjew aħna inwiżnu lil xulxin u nkomplu nkunu poplu li jaqsam dak li għandu mal-oħrajn. Nitolbu. Fil-komunità Nisranija kien hemm dejjem il-preżenza ta' Marija. Għaliex Marija hija l-mara tal-fidi. Ejjew nitolbu l-Marija tkompli tkun f'nofsna. Tkompli turina lil-bina Ġesu. Ejjew nitolbuha lill-Omna Marija biex tkun li twaslilna l-imħabba tiegħu. Nitolbu. Ejjew fiskiet. Hekk forsi mhux dejjem għamilnija.
Ejjew fiskiet nirringrazzjaw lill-Alla għad-don tal-fidi. Ejjew nitolbuh biex ta' kuljum fil-ħajja tagħna inħossuh ma' ġembna. Missier Qaddejs, int għani fil-ħniena, int missier il-ħniena, u fuq Kristu inti jurejtna l-imħabba tiegħek. Għax permezz ta' Kristu inti ma ġejġ biex tikkundanna l-bniedem, imma ġejt biex lill-bniedem tagħti ħajja ġdida, ħajja mimlija bl-Ispirtu tiegħek, ħajja eterna, ħajja li tmur lil hemm mill-qabar. Il-qalek dawn ix-xewqat u t-talbiet tagħna u kompli nissel fina u fil-poplu tagħna il-paċi tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox jilqa' l-mulej minn idejh sagrifiċċju għat-tifħi glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek biex dawk kollha li jiġġeddu bl-istqarrija ta' ismek bil-magħmudija jiksbu ilejna ta' dejjem bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq, nizzuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih Kristu ġie sagrifikat il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa id-dnub tagħna bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna, bil-qawmin tiegħu ksibna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin jimtlew bilena mal-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda jtennulek. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fil-ola ta' smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerrit għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej,
inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Aħna ta' ġewwa, għaliex aħna tal-Missier, permezz tal-Magħmudija l-Ispiritu Santu irċivejna. Jew għalhekk flimkien ngħidu it-talba tal-aħwa, Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dunubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Kristu għamil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għamil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Lil-Kristu tal-ħdejja, jissid wissultan, bebi fuq il-mew, għawiet u setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għamil mew, Kristu jsaltan ħaj,
Ivezi sejjew namlu it-qarbina tax-xewqa. Kristu Iva jiġi fina billi nippreżentawlu x-xewqa tagħna ta' qalbna li nilqgħuh fil-qalb tagħna. Ejjew niftħu qalbna beraħ għalih u ngħidu flimkien. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nirċevik ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Atina u Alla li tista' kollox, li jitqarbina li jagħmilna bis-sagrament tal-għid tibqa' dejjem tagħmlilna il-ġid fir-ruħ bi Kristu Siedna. Amen. Nixtieqek nafżakom li kull nhar ta' ġimgħa fil-10 ta' filgħodu l-Isqof George Buġejja ikun hawnhekk f'dan is-santwarju biex iqaddes qudiesa bl-Ingliż għall komunità tiegħu, għall komunità tal-insara li hemm ġewwa Tripoli. U għalhekk din tixxandar fuq il-YouTube ta' Djoċesi ta' Għawdex jew tas-Santwarju. Kull nhar ta' ġimgħa fil-10 ta' filgħodu. Ejjew ngħidu tliet avamarijiet lil Madonna, partikolarment illum hekk anke nofruhom għal bżonnijiet tal-Papa Emeritu, il-Papa Benedittu 16, propju bħallum 10 snin huwa kien ta' il-warda tad-debb lil Madonna ta' Pinu. Kif tafu bħalissa l-kwadru tal-Madonna ta' Pinu mhuwiex qiegħed hawn biss il-kopja għaliex qiegħed jiġi rrestawrat. U għalhekk ejjew nitolbu biex il-mulej ikompli jibierek il-Papa Benedittu jgħinu u jħarsu u jagħtih dak kollu li huwa meħtieġ għas-saħħa tiegħu kemm fir-ruħ u kif ukoll fil-ġisem. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom u miegħek. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Inkomplu ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Kantaw flimkien numru 16. Regina Celi. Maria iframutenna, alleluja. Għaxtak li inti smalek tkun ommu, alleluja. Il-mewt reba kif kien ħabbar, alleluja.